Dan ix-xahar iżjed minn 120 immigranti ieħor ġew rilokati għal pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Dan permezz ta' kofinanzjament mill-Unjoni Ewropea fosthom mill-Fond ta' Assistenza ta' Emerġenza taħt il-Fond tal-Ażil, Migrazzjoni u Integrazzjoni. Dan ħabru l-Ministru għall-Intern, Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri fi stqarrija, fejn spjega li issa dawn l-immigranti se jkomplu bit-talba tagħhom għall-ażil fil-pajjiżi li parteċipaw fil-proċess ta' rilokazzjoni. Il-Gvern qal li l-proċessi ta' rilokazzjoni kienu koordinati mill-Kummissjoni Ewropea wara t-talbiet ta' Malta biex ikun hemm qsim ta' responsabilità f'każijiet fejn migranti regolari jidħlu fl-Unjoni Ewropea. Il-Gvern fakkar ukoll li kemm qabel u kemm waqt ir-rilokazzjoni tieħdu l-miżuri kollha ta' prevenzjoni marbuta mal-imxija. Waqt kunsill informali bejn il-Ministri għall-Intern tal-Unjoni Ewropea, il-Ministru Camilleri tenna l-istrateġija tal-Gvern Malti dwar l-immigrazzjoni. Huwa enfasizza l-bżonn ta' aktar proċessi ta' rilokazzjoni flimkien ma' appoġġ lil pajjiżi ta' oriġinu u transitu. Bħala Gvern minkejja din il-pandemija m'għamlitx l-affarijiet faċli għal kulħadd. Qed nibqgħu impenjati sabiex aktar immigranti immorru lejn pajjiżi oħra Ewropej kif rajna anke fl-aħħar ġimgħa u xhur u anke li dawk li m'għandhomx id-dritt li jibqgħu f'pajjiżna li jmorru lura lejn il-pajjiż tal-oriġinu tagħhom.